Il-maġġoranza assoluta tal-familji Maltin qalu li l-qagħda finanzjarja tagħhom tajba. Da ħareġ mill-Eurobarometru, studju ikkummissjonat mill-Kummissjoni Ewropea li sar f'April li għadda fost aktar minn 26,000 persuna. Hawnhekk ħareġ li 83% taċ-ċittadini Maltin jinsabu f'sitwazzjoni finanzjarja tajba. B'din ir-rata pajjiżna tisboq sew ir-rata medja tal-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea. Minn dan l-Eurobarometru ħareġ ukoll li kważi żewġ terz tal-Maltin qalu li jemmnu l-ekonomija Maltija tinsab f'sitwazzjoni tajba. Hawnhekk ir-rata ta' pajjiżna iferm aqwa mill-medja tal-Istati Membri tal-Unjoni Ewropea li hi ta' inqas minn 40%. Hawnhekk ħareġ ukoll li aktar minn 60% tal-Maltin jemmnu li l-ekonomija Maltija se tibqa' għaddejja kif inhi jew anke aħjar fit-12 il-xahar li ġejjin. Fost l-isfidi li semmew iċ-ċittadini Maltin f'dan l-istudju hemm l-inflazzjoni u t-tibdil fil-klima.